Grazzi lilkom ilkoll illi tajtu kontribut. Din hija somma fenomenali, somma rekord ta' 1,5,624. Grazzi lil poplu Malti u Awċi ta' dan il-kontribut rekord għal Partit Nazzjonalista. Dan huwa nifs ġdid għal Malta u Għawdex. Grazzi mill-qalb. Ejja nkomplu din il-mixja flimkien. Kienet din is-somma finali li nġabret fil-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Nazzjonalista bit-tema Malta l-qudiem li ma' inizjattiva se tkompli tajn lil Partit Nazzjonalista biex iwassal il-messaġġ tiegħu waqt din il-kampanja elettorali. Fl-eluq tal-maratona, il-kamp tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg, irringrazzja mill-qalb lil dawk kollha li taw il-kontribuzzjoni finanzjarja tagħhom lil volontieri, lil ħaddiema u lil dawk kollha li taw ħinhom flimkien mal-kumitati, l-attivisti, deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista. F'intervista li saritlu ftit qabel, Elix Borg semma kif il-Partit Nazzjonalista diġà qed juri fejn irid jieħu lill-pajjiż. Qegħdin noħorġu setta proposti li mhumiex proposti in arja, imma huma proposti li fil-kollettiv qed joffru viżjoni, qed joffru tama u direzzjoni illi dal-pajjiż iridu nieħdu fiha. Spjega wkoll kif Gvern ġdid Nazzjonalista se jagħti nifs ġdid liż-żgħażagħ, lill-ħaddiema, lin-negozji u anke lill-anzjani fejn fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jitresqu anke proposti għal ġid tal-pensjonanti. Mistoqsi dwar il-proposta ta' tneħħija tat-taxxa tal-bol fuq il-proprjetà, it-taxxa tas-suċċessjoni u f'każ ta' donazzjonijiet, Elix Borg qal li din hija garanzija li qed jagħti hu biex din it-taxxa titneħħa. It-taxxa illi s-soltu tħallas fil-kawża mortis ser tiġi zero. Allura inti ma tħallas l-ebda taxxa fil-kawża mortis. Ħaddieħor qed jgħid illi mbagħad ħanitfewilkom aktar il-qoddim. Serħu raskom, il-bqija kollox l-istess ħajibqa' maħna ħanżidu l-ebda taxxa imma ħanneħħu it-taxxa tal-bol illi hemm fil-kawża mortis. Allura il-poplu Malti u Awċi aħna ser nagħtuh iktar nifs biex ikompli għaddej bil-ħajja persona tiegħu. Però mhux biss anke fis-suċċessjoni, anke għad-donazzjonijiet. Jiġifieri waqt li għadhom ħajjin, jekk il-ġenituri jridu jgħaddu donazzjoni lit-tfal jew lit-tfal ta' tfal, din ukoll titneħħa it-taxxa fuq din. Waqt ix-xandira tas-sibt il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Kalaxxone spjega li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista tfasslu b'konsultazzjoni mal-esperti u huma proposti fl-interess tal-poplu kollu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello tkellem dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista brabta mas-settur tal-enerġija li se jnaqsu mill-pis finanzjarju li qed jesperjenzaw eluf ta' familji. Dan apparti li Gvern ġdid Nazzjonalista se jbiddel il-kunċett ta' sptar wieħed fil-pajjiż hekk kif se jibni netwerk ta' sptarijiet madwar Malta u Għawdex.